meta tarbija qabel iż-żmien, mhux biss qabel iż-żmien ta' twelejt, imma qabel iż-żmien illi fih fin-normalità bniedem jiġi msejjaħ minn Alla, jiġi msejjaħ lura biex jingħaqad miegħu permezz tal-mewt. Meta tarbija, kemm jekk twildet, kemm jekk ma twildietx, tgħaddi minn esperjenza bħal din. Fil-każ tagħha ta' dik it-tarbija tidħol malajr fil-għena ta' sida, issejb malajr l-iskop, tilħaq malajr l-objettiv għaliex ejġiet fid-dinja, għaliex ej titwielet. Dan l-iskop aħna nilħquh biż-żmien, min qabel u min wara. Imma din il-ġrajja tħalli trauma kbira fuq il-persuni li jgħixuha. Tħalli sensazzjonijiet illi ma jintesewx. Tħalli esperjenza li tibqa' mmarkata mod speċjali fil-qalb, fil-moħħ tal-om u tal-missier. U hekk kif il-ħsieb huwa etern jibqa' dejjem miegħek. Għax l-imħabba hija eterna, għax l-imħabba ma tintemx, ma tiqafx, ma tispiċċax, lanqas lejn dawk it-trabi illi m'għadhomx magħna, kemm jekk twildu, kemm jekk ma twildux. Hekk ukoll kif dik l-imħabba hija eterna, it-tarbija, l-istess tarbija hija eterna. L-istess ħajja, l-istess persuna tibqa' għal dejjem. U meta niċċelebraw Ewkaristija bħal din tal-lejla, aħna nkunu qegħdin mhux biss infakru ġrajja li ġrat xi snin ilu. Mhux biss nerġgħu naqilgħu l-ġieħ u tbatija li ġarrabna dakinhar. Imma fuq kollox nkunu qegħdin nagħmlu flimkien stqarrija fil-ħajja ta' dejjem li qegħdin fiha dawn it-trabi tagħna. Ejjew nemmnu tassew li t-tifel jew it-tifla tagħna għadhom ħajjin, daħlu fil-ħajja ta' dejjem u qegħdin jieħdu ħsiebna huma tassew anġli fis-sema li jipproteġuna, li jieħdu ħsiebna fis-sabiħ u fl-ikraħ tal-ħajja tagħna. Biex naslu għal dawn il-konvinzjonijiet però hemm mixja li rridu nagħmlu. Il-mixja tgħaddi minn passi tqal. Wieħed minn dawn il-passi tqal huwa id-tbatija tat-telfa, id-tbatija tal-vojt, id-tbatija tal-loss. Pass ieħor tqejl li ngħaddu minnu ħafna drabi huwa tbatija tar-rabja. Id-tbatija ta' rabja forsi lejn anfusna, forsi lejn l-oħrajn, forsi lejn is-sistema anki kultant tas-saħħa, ikollniex jew ma jkollniex raġun, imma ikun hemm din ir-rabja. Rabja li kultant ukoll tasal sa Alla, rabja lejn Alla. Għax kellu jiġrili dan lili? Għax kelli ngħaddi minn dan kollu jien li nħobb daqshekk l-tfal imbagħad hawn oħrajn illi l-tfal mhux biss ma jirrispettawhomx imma saħansitra jippruvaw jeħilsu minnhom anki fil-ġewf. U mistoqsijiet oħra bħal dawn illi jesprimu li jenuna noħorġu r-rabja tagħna. Imbagħad hemm ukoll mument ieħor jibes, il-mument tas-sens taħtija. Ngħaddu minn mumenti li fihom inħossuna ħatja, nħossuna guilty, bħalli kieku għamilna xi ħaġa ħażina, bħalli kieku konna aħna xi tejb b'xi mod il-kawża tal-li ġara. U dawn il-passi tat-telfa, tal-ħtija, tar-rabja iridu jwassluna però bil-mod għal pass ieħor iktar importanti, il-pass tal-aċċettazzjoni ta' dak li ġara.
il-pass li jieħu żmien, irridu żmien biex nilqgħu naċċettaw bħala esperjenza, bħala parti mill-ħajja tagħna l-istorja li nkunu għaddejna minnha. Irridu żmien biex nilqgħu biex naċċettaw bħala pjan ta' Alla għal ħajjitna, pjan ta' Alla żwiġġ tagħna, pjan ta' Alla l-familja tagħna, dak li nkunu għaddejna minnu. Però meta naslu hawnhekk, meta naslu għal din l-akkoljenza, meta niftħu idejna u lil mulej ngħidulu mulej, jiena nilqa, jiena naċċetta dak li għaddejt minnu. Imbagħad dakinhar aħna nistgħu ngħaddu propju għal din il-fiduċja, għal din il-fidi, għal din it-tama li dawk it-trabi li kienu storja fl-esperjenza ta' ħajjitna, fil-ġrajiet li ġrawlna, mhumiex storja sempliċiment passat, imma huma preżenza, imma huma esperjenza li nistgħu ngħixu minnha u ngħaddu minnha bħalissa b'tama kbira. Għaliex għax dawn qegħdin jieħdu ħsiebna, dawn qegħdin jarawna, dawn ikellmuna u aħna nitkellmu magħhom. Wara li nkunu għamilna u għaddejna minn dawn il-passi jibsa tal-ħajja, imbagħad dakinhar aħna nkunu nistgħu naċċettaw ir-realtà kif inhi li dawn uliedna għalkemm ma narawhomx, għalkemm ma nmissuhomx, għalkemm nimmissjawhom, għalkemm ma nħossuhomx forsi fil-kuntatt tal-ġisem tagħhom ma' ġisimna, però huma preżenti u nħossuhom mod ieħor, nagħmlu esperjenza tagħhom mod ieħor. Jiena nissuġġerixxi lil dawk li għadhom qatt ma taw isem li trabi li ma twildux biex tagħtuhom isem. Nissuġġerixxi lil dawk li ma jitkellmux magħhom li jkellmuhom fuq id-diffikultajiet tagħkom, fuq il-problemi li tgħaddu minnhom, għax huma tassew anġli quddiem il-missier, quddiem il-mulej li jistgħu jidħlu għalikom. U dawk li kellhom l-esperjenza li jaraw lil uliedhom forsi għal xi ftit żmien minkejja d-diffikultajiet gawdewhom u kellhom esperjenza tagħhom, dik l-esperjenza jibdew iħarsu lejha b'mod pożittiv, jibdew iħarsu lejha bħala don ta' Alla bħal mi kull ħajja oħra u bħala don li issa laħaq il-milja tiegħu, li issa wasal fejn kellu jasal, il-post u s-sitwazzjoni li fija jien int kull wieħed u kull waħda minna imsejħejn li naslu.